Fil-ġimgħat li għaddew feġġew f'Malta 6 każi ta' ħosba. Dan wara li għal sentejn sħaħ din il-marda kienet għebet għal kollox minn pajjiżna. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci qalet li 5 mis-6 każijiet ġew importati minn barra l-pajjiż. Aħna kellna stat ta' eliminazzjoni li kien propju ikkonfermat mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa, però minn Ġunju law rajna li kellna numru ta' każijiet li ġew importati minn barra. Fil-fatt ġew rapportati 5 każijiet li dawn in-nies kienu qegħdin barra minn Malta u mbagħad meta ġew hawnhekk tfaċċatilhom din il-marda. Barra minn hekk ukoll kellna każ wieħed li infetta minn wieħed minn dawn il-każijiet. Dr. Gawci spjegat kif mill-5 każijiet ta' ħosba importata, 2 huma pazjenti Maltin u 3 oħra huma barranin. Qalet li bosta pajjiżi Ewropej qed jintlaqtu minn din it-tifqija bil-ħosba tfeċ b'qawwa kbira f'diversi pajjiżi fosthom ir-Repubblika Ċeka, il-Kroazja, Franza, il-Greċja, l-Italja u r-Renju Unit. Mill-ewwel tas-sena l-hawn fil-fatt f'dawn il-pajjiżi il-ħosba qatlet 31 persuna. Dr. Gawci saħqet ukoll fuq l-importanza tat-tilqim. Qalet li dawk l-adulti li għadhom ma ħadux il-ħosba għandhom jitkellmu mat-tabib biex jitlaqmu. Huwa importanti ħafna li kulħadd jassigura ruħu li huwa propju imlaqqam għall-ħosba. Il-tilqima tal-ħosba tingħata fil-forma tal-MMR fejn inti għandek protezzjoni għal 3 mardiet. Dr. Gawci qalet li d-Dipartiment tas-Saħħa għaddej bi proċess ta' konteniment fejn dawk kollha li qabdithom il-ħosba jinġibu l-isptar u jiġu ttestjati wkoll in-nies li kienu madwarhom. Hija appellat lil pubbliku biex jara li jitlaqqam kemm jista' jkun malajr u biex jekk jinnota xi sintomi tal-ħosba jitkellem mal-ewwel mat-tabib tiegħu. Intant il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei Ivan Falzon qal li l-isptar jinsab imħejji għal kull eventwalità.